snin ta' Claire. Li kieku ma konsidraħiex it-tabib mhux hu eżim moġe bħala marda. Mxekk għaliex hemm proċess biex inti tfiq minna. Kieku Claire għadet tistenna 10 snin biex tħoss xi ħaġa, ma kienx twassal 10 snin, żgur. Ġifier issa bieħ tal-exercise li waqt li qed tagħmlu. U speċjalment wara ħatejt għaller wieħ flok ma żvugajt fin-nies, fugajt fl-exercise, erġajt qed immotivani, erġajt ħadd ir-ruħ, ruħ qed joqgħod waħja. Tlajt inżilt u rġajt tlajt taf kif, ġifieri takes. Eżattu, proċess. Infatti dik hija importanti li aħna x'in qegħdin nitkellmu fuq dal-10 snin ma nistgħux nimmaġinawhom li kienu fitluħ biss, tajjeb jiġifieri jiena dejjem hekk ngħidilhom in-nies, jiġifieri il-progress jiġi nżulu tlajja laqwa li leverage dejjem tilejn bil-mod sewwa ġifieri. U inti hemmhekk konna din insemmu reward system l-ewwel tajjeb, anke billi qed tara ċerta tibdiliet żgħar, dawk minnhom innifishom jistgħu jġibu ċerta rewards li inti timmotivak li tibda tħossok aħjar li tagħmel aktar, però importanti ngħidu li dal-10 snin kien hemm ħafna ħidma, kien hemm ħafna sagrifiċċju għax mhux qed nitkellmu dwarha, ġifieri naflet niċċajtaw bil-5 AM, imma hemm is-sagrifiċċju li tqum u tagħmel dal-affarijiet u xi ħaġa oħra wkoll li tgħin ħafna disciplina wkoll. U disciplina u xi ħaġa oħra tgħin ħafna is-support soċjali wkoll. Jiġifieri jekk kien qed nipprova nagħmel ċerta bidliet li huma diffiċli, tajjeb ħafna wkoll li hemmhekk ikun hemm ċerta support issa hux fil-familja tiegħi u il-partners u x'ħbieb u x-xogħol. Jekk xi ħadd tisaqsini kif sejra jew qed nara qed tinbidel dik xi ħaġa minnha tista' timmotivani nagħmel aktar ukoll. Il-nukleo tal-ħbieb jagħmel differenza kbira wkoll, ġifieri f'din il-bidla biddilt anke l-ħbieb tiegħi għax qabel kien jgħidu illallu xi dwejjaq fik, ma tiġix tieħu drink pereżempju, allura tqgħod tiddejjaq u tmur bil-for. Il-nukleo tal-ħbieb huma min tagħmilha tagħmel differenza kbira wkoll. Anna, llum tkellimna ħafna